Marcellino Mantalaban Saraza kien innata daqqa ta' sikkina fonqu wara li kien diġa miet. Dan ħareġ mix-xhieda tal-konsulent Alisa Fras li flimkien ma' Marie Therese Camilleri Podesta wettqu l-awtopsja fil-konfront tal-Filippin hekk kif komplit il-kumpilazzjoni ta' provi kontra Mayumi Santos Pataxil li tinsab akkużata bil-qtil tas-sieħeb tagħha. Hija qed tiġi akkużata wkoll li babset l-evidenza u li għamlet rapport fals il-pulizija. Sal-Fras spiega li l-ferita primarja li kienet ikkawżat il-mewt tar-raġel kienet dik f'qalbu. Huwa spjega wkoll li t-tieni daqqa ta' sikkina fon il-vittma ftit li xejn kellha demma dwarha li jindika li saret wara li huwa kien diġà miet. Obaid Al-Saleh ta' 21 sena baqa' jinżamm arrestat wara li ammetta li f'temp ta' 3 tim flimkien ma' persuna oħra wet taqser minn fuq żewġ anzjani. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-ewwel serqa seħħet fit 3 ta' Diċembru li għadda fuq anzjan fil-Marsa, fil-waqt li fis-sitta tal-istess xahar wetta seraqa oħra minn fuq anzjan fil-Ħamrun. Quddiem il-Maġistrat Noel Bartolo, is-Sirjan li qal li l-qorti li jaħdem bħala kaħħal, spjega li mhux se jerġa' jikkommenti reati ieħor għax huwa missier ta' tifla ta' sena u 8 xhur. L-avukat ta' għajnuna legali talbet li jsir rapport ta' qabel tingħata s-sentenza li ma talba ġiet mill-quwa. Għal dan il-qorti ħadtet uffiċjal tal-probation biex iħej dan ir-rapport.